Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista jipproponi sistema volontarja ġdida għal liċenzji tal-vetturi marbuta mal-ammont ta' kilometri li tagħmel il-karozza fis-sena. Dan biex fi kliemu jitnaqqas it-traffiku u jkun hemm aktar użu ta' mezzi alternattivi ta' trasport. Waqt attività politika f'San Pawl il-Baħar, Dr. Borg qal li min jagħmel sa 500 km fis-sena ma jħallas ebda liċenzja u min jagħmel bejn 500 km u 5000 km se jħallas strata mnaqsa u li ma tolix aktar minn 80% ta' dak li qegħdin iħallsu llum. Għalli min jagħmel aktar minn 5000 km jkompli jħallas bir-rata preżenti. Spjega li l-iskema se tkun waħda volontarja u qal li ħadd mhu se jħallas aktar milli qed iħallas illum. Dr. Borg qal li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista sidin ta' karozzi li jagħmlu aktar minn 5000 km se jħallsu liċenzja bir-rata tal-lum. Żied jgħid li llum il-karozzi jagħmlu medja ta' aktar minn 7000 km fis-sena. Għalli jekk il-pajjiż inaqqas din il-medja għal 5000 km ikun hemm inqas traffiku, konġestjoni, tniġġis u kwalità ta' ħajja aħjar. Dr. Borg wieħed ukoll il-Partit Nazzjonalista la darba jkun fil-Gvern jippubblika l-istudji kollha dwar il-proġett tat trasport tal-massa u sostna li s-sistema ta' trasport tal-massa għandha tibda titħaddem fl-ewwel leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista. Dwar il-popolazzjoni, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi pjan u Labour Market Study biex fi kliemu it-tkabbir tal-popolazzjoni jkun ippjanat b'mod sostenibbli u b'aktar attenzjoni lejn l-infrastruttura u s-servizzi. Dr. Borg irrefera wkoll għal proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar iż-żieda ta' 25% fl-istipendji u miżuri ġodda biex jgħinu aktar żgħażagħ isiru sidin ta' djarhom.